Nħalli il-tmexxija fidej Matteos u Xarlo biex huma jidderiġu, skużawni, u Benji biex jidderiġu id-diskussjoni huma. Għalhekk inħalli fidejkom biex m'għandhomux. Mela, l-ewwel mistoqsija sa tkun indirizzata lil kull wieħed minnkom. It-tema hija fuq il-littra pastorali tal-isqfijiet illi ħarġu fir-Randan li għadda. L-ewwel mistoqsija hija pjuttost sempliċi, li mi l-iktar silta li laqtitkom jew x'inhu l-iktar messaġġ prinċipali li lilkom ħalilkom effett wara li smajtu littra pastorali. L-Onorevoli David Aġus? U timxu forsi wara xulxin. Mela, alphabetical order, All right, Edwin. Mela, ħaġa nselmilkom, grazzi tal-li ġejtu, grazzi tal-li stadina u koll li għamiltunna. Jina preparajt ftit u koll affarijiet għaxrit li nkun naqra iktar preċis f'dak li najt għalix naħseb dinja xi ħaġa li għal-kem fija rridu nkunu sinċira f'dak li najdu, imma naħseb importanti wkoll li nkunu preparati fis-sinċerjetà tagħna. U naħseb l-iktar parti li laqtitni hija fis-silta fejn hemm miktub dan, permettili nikkwota. Irid ikollna wkoll sens qawwi ta' responsabilità u dover lejn il-preżent u lejn il-ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni. Biex aħna wkoll ngħaddu lil ta' warajna tradizzjoni ħajja ta' twemmin, virtu u valuri. Inħossu iżda li neħtieġu sforz akbar kollettiv biex fostna jitnissel sens akbar tal-istat biex ikonna sens akbar ta' ċiviltà. Jena naseb dik kienet l-iktar parti li jiena inħoss li għandi nikkummentat wara, għaliex jiena nemmen li biex nislu sens ta' stat, nsellim l-kar. Jekk insaħħu, fl-opinjoni tiegħi, dawk l-istituzzjonijiet tal-istat bħalmu mal-qrati, bħalmi għal-pulizija, bħalmu għal-armata. U għalhekk jiena nemmen li kull pass li jdajjef l-indipendenza jew itappan il-ġieħ ta' dawn l-istituzzjonijiet se jxekkel dan is-sens ta' stat. U naħseb din hemmhekk tiftilna ħafna id-diskussjoni. Ġifieri dik nemmen fiha. Jiena wkoll bħala rappreżentant ta' partit politiku inħoss li għamilna tajjeb ħafna li bdejna xi ħaġa f'dan il-pajjiż meta li ma kienx ħaġa faċli li fil-leġislatura li għaddiet il-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien kien fil-gvern innomina lill-President tar-Repubblika persuna bħalmi George Abela li kien ġej mill-partit oppost tagħna. Għaliex dan jiena nemmen isaħħaħ is-sens ta' stat. U naħseb dik l-esperjenza għenitna biex dan il-pajjiż jingħaqad aktar u s-sens ta' stat joħroġ aktar fil-beraħ. Naħseb jiena gburi wkoll li kont parti minn gvern li ma beżax jieħu deċiżjonijiet diffiċli ħafna, anki meta ġo dan il-pajjiż, waħda mill-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż li huwa l-qrati, kellna imħalfin li xaħmu u il-Partit Nazzjonalista fil-gvern, gvern nazzjonalista, kien qiebes ħafna mal-imħalfin li xaħmu u nafu x'ġara. U dak huwa wkoll xi ħaġa li rridu niddiskutu naraw għaliex meta inti l-qrati, meta inti din l-istituzzjoni li hija waħda mill-pilastri tad-demokrazija ta' pajjiżna timxi magħha b'dak is-sens naħseb li hija xi ħaġa importanti. Żewġ punti li semmejt ukoll il-pulizija u l-armata. Naħseb aħna l-politiċi qatt m'għandna nindaħlu fix-xogħol tal-armata u tal-pulizija. U naħseb il-Partit Nazzjonalista dan meta kien fil-gvern ta' dina id-direzzjoni u naħseb li kull wieħed minna, kull meta jkollu każ qudiemu m'għandux jiddeċidih hu jew janalizzahu, iżda għandu dejjem imur għand il-pulizija u jħalli l-pulizija tagħmel xogħol. U allura għalhekk irid ikollna korp tal-pulizija li jkun autonomu, korp tal-pulizija li jkun serju u l-istess għall-armata ta' pajjiżna. U naħseb li importanti li f'pajjiżna ħadd m'għandu ikun il-fuq mill-liġi u kulħadd għandu jkun responsabbli għal dak li għamel.
Grazzi ħafna Dr. David Aġus. Sorry, onorevoli. Naddu forsi l-majka l-Dr. Luciano Busuttil. Il-lejla tajba, grazzi ta' din l-istedina u anki grazzi tal-laqa sabiħa li tajtuna. Jena l-frazi li l-aktar laqtitnex ma kienieċ faċli tażel frazi illi tista' tħallilek impatt minn din litra pastorali. Kelli dubju bejn lejn l-aħħar fejn l-isfijiet jirreferu għal Papa Franġisku u għal mod kif aħna nkun bħala Knisja kunu aktar autentiċi, għal fatt ukoll għal l-silta li semma il-kollega tiegħi David Aġus. Però ma waqafx semmek, ma waqafx sa kelma stat. Il-paragrafu kollu laqatni, speċjalment meta ikompli biex ikonna sens ikbar ta' ċiviltà ħalli ma ningħalqux iżjed fil-morsa tal-partiġjanizmu politiku li sekwit ma tħallinix infittxu u naraw il-verità. Mbagħad komplek nkunu aktar kapaċi nirrispettaw id-dinjità ta' kull bniedem li mill-kuluri mitwemmin, mill-qada soċjali, mill-orientazzjoni sesswali, minn dak kollu li għamilna differenti. U naħseb illi meta rajt din litra pastorali qabel ma smajt tinqara fil-Knisja. Laqatni dan il-paragrafu għaliex apparti dak kollu li ngħad biex aħna nkunu bħala stat il-Knisja l-ewwel bdiet l-isfijiet jirringrazzjaw dak kollu li ksibna. Imma rridu nħarsu il-qudiem u biex nħarsu l-qudiem irridu nħarsu lejn xulxin u ma narawx l-aħmar u l-blu, ma narawx orientazzjoni sessuali, ma narawx id-differenza bħala ostakolu li minflok taqqadna għandha tkun ostakolu biex aħna nħarsu lejn għajrna, lejn il-ħabib tagħna lejn persuni oħra b'mod differenti u ma nħallunix ngħixu il-ħajja kif iridna Kristu mal-proxmu tagħna. U nemmen illi kienet dikjarazzjoni naħseb illi meta rajta ħatta li anke l-Knisja qiegħda wkoll ma tiddejjaqx semmi wkoll orientazzjoni sesswali. Għax ħafna forsi għandhom il-pressjoni ħażina illi persuna jkollha orientazzjoni sesswali differenti allura hija barra mill-Knisja. Le, kulħadd għandu postu fil-Knisja u naħseb illi l-fatt stess li l-Knisja tħares fil-mera u għattajt kemm għandna nkunu aktar autentiċi, hija qiegħda f'din id-dikjarazzjoni li jisma' aħna għandha difetti nħarsu xulxin wisq b'mod fejn nagħmlu labeling tal-persuni skont it-twemmin tagħna, skont dak li naħsbu, skont aħna kif jarawna meta ma narawx li xulxin biss bħala bnedmin. U naħseb hija dik l-iktar ħaġa li laqtitni f'din litra pastorali il-Knisja stess qiegħda turi t-triq lejn dan il-poplu fejn għandu kif għandu jimxi prattikament. Grazzi ħafna, naddu l-majk lill-Onorevoli Xarlo Bonnici. Jiena wkoll nirringrazzjakom tal-istedina u nilqgħu wkoll il daw kollha li attendew il-lejla. Li laqtitni forsi għax mill-istess niġu eletti mill-istess distrett li laqtitni l-istess silta li kwota il-kollega tiegħi David Aġus. Ġifieri rrid ikollna wkoll sens qawwi ta' responsabilità u dover lejn il-preżent u lejn il-ġenerazzjonijiet tal-ġejjieni biex aħna wkoll ngħaddu lil ta' warajna tradizzjoni ħajja ta' twemmin virtu u valuri. Ħanaqaf hemm għaliex il-focus tiegħi forsi wkoll huwa xi ftit differenti minn tal-kollega tiegħi. Qabel xejn din is-silta laqtitni bħala missier u ġenitur. Xi kultant noqgħod nirrealizza x'responsabilità għandi jiena u flimkien anke mal-mara tiegħi għaliex nista' ninfluwenza b'mod ħażin u ma ngħaddix numru ta' valuri lill-uliedi qabel xejn. I can stop them in their tracks milli jiġu trasmessi. Allura dik hija responsabilità. Tajjeb, jiġifieri hemm diversi valuri, il-mod kif naġixxi jiena bħala missier, il-mod kif nitkellem, il-mod ta' kif nagħti eżempju. Ġifieri qabel xejn I have to have my house in order qabel ma nitkellem ukoll bħala persuna pubblika. Però wkoll jiena il-fatt li qiegħed fil-politika qiegħed fil-ħajja pubblika u rappreżentant tan-nies fil-Parlament. U kemm il-darba minkejja da żmien ta' ħafna openness, però nirrealizza kemm aħna wkoll nafu nkunu influenti fuq in-nies. Ġifieri nistgħu nkunu role models u nistgħu nkunu ta' anka eżempju ħażin għan-nies bil-mod kif naġixxu, bil-mod kif nitkellmu fil-ħajja pubblika. U waħda mill-aktar affarijiet li tinkwetani
hemm ħafna nies hemm barra, ma l-aktar kategorija hija ta' żgħażagħ u ta' tfal li għadhom tilajn. Xi kultant nibda ngħid min jaf l-eżempju ħażin illi nagħtu aħna l-politiċi jew nistgħu nagħtu aħna l-politiċi meta nagħtu l-impressjoni li biex tirnexxi f'dan il-pajjiż jeħtieġ li tkun mal-parti rebbieħa f'elezzjoni u jekk tkun mal-parti tal-liefa inti se tiġi kastigat. Di l-perċezzjoni qed hemmhekk naċċettawha jew ma naċċettawhiex. Tajjeb. L-impressjoni ħażina li nistgħu nagħtu aħna l-politiċi illi għal-voti lesti li nagħmlu kollox. Jew inkella lesti li nbijaw ruħna. Qed ngħid perċezzjoni għal ħares kienet il-verità sħiħa, però l-perċezzjoni hemm naċċettawha jew ma naċċettawhiex aħna. L-impressjoni ħażina li tista' tingħata u sfortunata hawnhekk irid nkun ftit kritiku wkoll li forsi qed tingħata ħafna iktar issa illi kollox jista' jinxtara u kollox jista' jinbieħ. U din il-ħaġa li tinkwetani immens l-impressjoni li nistgħu nagħtu aħna il-politiċi. U koll l-impressjoni ħażina li isom il-ħitan fis-soċjetà tagħna qegħdin jitwaqqgħu għaliex issa kollox sar permessibbli u jekk ma tkunx hekk ma tkunx cool. U din il-ħaġa nemmen illi hija perikoluża ħafna meta aħna bħala persuni pubbliċi bil-mod kif nitkellmu, bil-mod kif nikdbu, nkunu qed nagħtu dawn il-messaġġi mħalta, speċjalment lil dawk l-akbar effett, fl-opinjoni tiegħi l-akbar effett negattiv ikun fuq dawk li huma għadhom żgħar. Grazzi ħafna. Naddu l-mike, skużani fader, sa naqbżuk lill-onorevoli Carmelo Abela. Le mhux dakax l-aħjar imur fl-aħħar. Grazzi tal-istedina wkoll. Niskużaw li wasal ftit tard. U insellem lil kull wieħed waħda minnkom li qegħdin preżenti hawnhekk. Jiena forsi ġej mill-istess partit ta' Luċjano, allura laqtitni l-istess paragrafu li qara Luċjano li jibda milli nħossu iżda li neħtieġu sforz akbar kollettiv, eċetera, li jibqa' għaddej sal-kliem kollu li jagħmlilna differenti. Dak huwa l-paragrafu sħiħ li laqatni. U qabel ngħid għalfejn, però xtaqt li ngħid kumment ġenerali fuq din l-ittra pastorali. Għax naħseb li din l-ittra pastorali kienet fuqta ħafna mill-isfijiet. Fuqta ħafna għax ġiet fi żmien fejn għandna Papa Franġisku, li qed jagħmel stedina lil kull nisrani naħseb jiena biex jiskopri fiex jemmen. U li mmorru lura għal meta il-Knisja kienet għadha propju fil-bidu, l-ewwel insara. Mela wara il-mewt u l-qawmin, dik ħaġa importanti ta' Sidna Ġesu Kristu, però mbagħad it-tmexxija fid-dinja waqgħet fuq l-apostli. U kif kienu jgħixu l-ewwel insara naħseb jiena tajjeb li nerġgħu niskopru mill-ġdid u dik hija l-istedina li qed jagħmlilna l-Papa u li qed jagħmlu anke l-isfijiet fil-ittra pastorali tagħhom. Jiena meta ippruvajt nara liema silta se nagħżel, ippruvajt nara kemm jista' jkun qasir, imma kemm ma tistax tagħżel biċċa waħda għax hija marbuta waħda mal-oħra. U mbagħad waqgħet fuq din is-silta li qedtilkom għal dawn raġunijiet li se ngħid issa. L-ewwel nett qed nagħmel sqarrija qudiemkom. Jiena bħala politiku li nimmilita f'partit politiku inħoss li rid nagħmel sforz ħafna akbar biex inkun anqas partiġjan. Jiġifieri jiena it-tentazzjoni tiegħi hi li inkun kritiku aktar tal-partit ieħor milli tal-partit li qed fih jiena. Allura biex inkun anqas partiġjan irid nagħmel sforz akbar. Jien li nimmilita f'partit politiku. Għandi tendenza qawwija nirrispondi l David, ma dik saħalli għal aktar tard. Però apparti minn dan. Naħseb imma dan mhux faċli wkoll għax aħna pajjiż żgħir. Allura fejn forsi f'pajjiżi oħrajn anki jkun hemm għandek aktar minn żewġ partiti fil-Parlament, mela hemm inqas polariżmu bejn tnejn. U ma jidejqux forsi dak li jkun anki joħroġ mill-linja tal-partit tiegħu u jkun kritiku. U allura naħseb li meta tngħidu sens akbar tal-istat, jien noħodha li aktar milli ngħid isma' il-partit tiegħi imma ngħid l-istat tiegħi aktar mill-partit tiegħi. U għalhekk hemm għamilt stqarrija qudiemkom li rid nagħmel sforz ħafna ikbar biex inkun inqas partiġjan.
fl-interventi tiegħi, fid-diskorsi tiegħi, eċċetera. Iżda mbagħad hemm it-tieni parti, mela dik kienet l-ewwel parti fejn hemm il-kwistjoni tal-istat. Imbagħad hemm it-tieni parti ta' dal-paragrafu li laqatna ħafna li huwa aktar uman fejn hawnhekk l-isfijiet qed jagħmlu stedina, isni qed inħoss din l-istedina tagħhom isma' ejja ma naġġudikawx il-proxmu tagħna, ejja ma nagħdux ġudizzju fuq dak li hemm ma' ġenbi jew li joqgħod faċċata tiegħi. U qed jagħmlulna stedina aktar minn hekk ngħid jien, mhux biss li ma nagħdux ġudizzju fuq il-proxmu tagħna, jekk hux raġel jew mara, jekk hux nisrani jew le, jekk hux musulman jew le, jekk hux torjenzazzjoni sesswali mod jew ieħor, dan affarijiet kollha. Imma qed jagħmlulna stedina naħseb jiena li nħarsu lejn kull persuna bħala persuna umana. U mhux nittimbraw il dik il-persuna jew l-oħra. U allura naħseb jiena għalhekk qed nimmorru issa għal l-ewwel insara u għal dak li propju għamel Ġesu Kristu f'ħajtu. Kieku Ġesu Kristu qatt jiġġudika lil persuni, żgur li ma ltaqa' qatt mal-mara midimba. Żgur li ma kien jaqaf qatt jitkellem mas-Samaritana meta nafu r-realtà ta' dak iż-żmien x'kienet. Żgur li l-konvenzjoni tas-Sibt ma kienx jiksirha Ġesu Kristu, imma Ġesu Kristu mar kontra da kollu. Għaliex? Għax ma qatx jgħid imma dik midimba dik għandha ħafna rġiel kien jaf, da kollu kien jafu. Jew dik Samaritana aħna l-lut ma nitkellmux mas-Samaritani. Ra persuni umani. U jiena għalija fil-politika naħseb li aħna wkoll narsu lej persuni umani wkoll. U allura naħseb dan l-appell tal-isfijiet, ma dak l-appell qed jagħmel il-Papa Franġisku speċjalment, naraħ li din is-silta laqtitni f'dan is-sens fuq żewġ livelli. F'livell tiegħi bħala politiku, però f'livell tiegħi wkoll bħala nisrani li nħares lej il-persuna u mhux lej dik il-persuna forsi x'tirrappreżenta jew inkella x'attitudnijiet għandha. Grazzi ħafna. U issa ir-risposta tal-Fader. Thank you. Jiena għax minix f'partitu, partit ieħor ma laqtunix iktar dawn imma hemm ħanejt paragrafu ieħor differenti. Li huwa dan, speċjalment meta l-isfid jitkellmu fuq l-awtentiċità li naħseb hija anke keyword fil-littra pastorali. U jgħidu hekk biex inkunu awtentiċi, il-fidi tagħna trid tissarraf fl-għażliet prattiċi li nagħmlu kuljum fil-parroċċi, fil-familji, fuq il-post tax-xogħol, fl-istituzzjonijiet u fir-relazzjonijiet ta' bejnietna. U post ieħor jgħidu wkoll irridu nistaqsu lil nafusna bħala nsara fiex qed tissarraf il-fidi li tantada preżenti fin-niżda soċjali tal-poplu tagħna. U jien din laqtitni għax naħseb li hija sfida kbira għalina l-insara Maltin. Għadna kif għaddejna il-ġimgħa mqazza u meta tara l-espressjonijiet reliġjużi li huma affarijiet sbieħ tal-Maltin, żgur li tolqtok partiċipazzjoni qawwija anki fil-ġimgħa kbira, pereżempju, fil-xorst, anki fil-visti ta' ħames ix-xirka fl-għaxija, eċetera. Però d-diffikultà li nara hija kultant li din mbagħad ma tissarrafx. Allura dan hu l-punt, ma tissarrafx biżejjed fl-għażliet li nagħmlu fil-ħajja ta' kuljum. U hemm allura isu asma bejn espressjoni reliġjuża li tidher u l-għażliet li mhumiex biss għażliet għax tieħu sehem f'devozzjonijiet reliġjużi, imma anki għażliet li ħerġin mill-valuri li huma ħaġa waħda fil-fidi tagħna. Hawnhekk l-isfidi semmu pereżempju fil-familji, fil-post tax-xogħol, fl-istituzzjonijiet. U allura naħseb illi hawn laqtu punt importanti li hija sfida għalina l-koll bħala nsara, illi naraw illi l-fidi ma tkunx biss riservata għal ċerti mumenti ta' espressjonijiet reliġjużi li huma sbieħ fihom infushom, imma magħha jkun hemm tassew l-għażliet li nagħmlu b'mod konkret fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Kun hemm ċans aktar quddiem. Il-mistoqsija li jmiss għalik, Onorevoli Charlo Bonici.
Litra pastorali fl-ewwel ftit kliem titkellem dwar il-morsa tal-partiġaniżmu politiku li sikwit ma tħallinix infittxu u naraw il-verità. Skontok bħala membru ta' partit politiku, kemm taħseb li l-partiġaniżmu fil-politika ixekkel in-nies milli jsibu l-verità? Naħseb hija mistoqsija floka li tiġi niġu mistoqsija bħala politiċi u wieħed mill-punti li rrid noħroġ naħseb diġà tkellem dwaru il-kollega Carmelo Abela li ħafna drabi jiena u l-kollega tiegħi David nippartienu l-Partit Nazzjonalista, l-kollegi l-oħrajn il-Partit Laburista. Meta nitkellmu b'xi mod jew ieħor bil-fors ħanxajlqbu lejn il-linja tal-partit tagħna. Ġifieri dik il-ħaġa kważi rridu naċċettawha. U jekk indawruha fuqna, jien naf meta nitkellem fil-Parlament, ħandawwara fuqi tajjeb biex ma ndawwerx fuq ħadd jew meta nitkellem fil-Parlament. Jiena forsi jkun hemm suġġett li forsi mhux daqshekk kontroversjali, imma nipprova niġbed biss lejn il-linja tal-partit tiegħi jew inħossni fil-libertà u nimxi anke mal-kuxjenza tiegħi li jekk hemm xi ħaġa li saret min-naħa l-oħra tajba, ngħidilha tajba. Jew inkella nibża li forsi sħabi stess jgħidu li hemm x'qed tajt mela ma tafx li bdik nistgħu naġevolaw lil tan-naħa l-oħra. Jista' jkun li ġieli tiġri wkoll. Tajjeb, jiġifieri għaliex kif qed ngħid nappartjeni lil partit politiku u dik il-forza tajjeb anke ħadd ma jagħmilli il-pistola ma' rasi biex niftehmu qatt ma kemm ili fil-politika, kemm ili fil-Parlament. Ħadd niddikjara ħadd ma milli xi pistola ma' rasi smara li titkellem hekk imma inti you belong to a group, you belong to a party għall-inqas jiena dejjem ħassejt li tittimxi b'dik il-lealtà. Però xi kultant forsi dik il-lealtà żejda mhux bil-fors li hija xi ħaġa bil-fors pożittiva, il għaliex hekk hemm xi ħaġa illi għandek titkellem fuqha b'onestà, għandek tagħmilha wkoll hekk. Biex inkun speċifiku u anke nagħti eżempju, aħna meta niġu biex nivvutaw fil-Parlament, rari ikollna free vote, tajjeb, l-aħħar free vote u l-unika free vote li niftakar kien fuq il-kwistjoni tad-divorzju. Allura ħa nitkellem fuqha xi ħaġa li għaddiet, imma xi kultant nistaqsi li l-nifsi, tajjeb jiena f'mod apert ħadd pożizzjoni għall-inqas sakemm kien hemm ir-referendum kontra għaliex il-linja anke uffiċjali tal-partit tiegħi kienet hekk u jiena ħassejt li għandi kif dejjem għamilt nieħu l-linja tal-partit tiegħi u tkellimt f'diversi diskussjonijiet fuq it-televiżjoni ma kontx passiv biex niftehmu, tajjeb. Imma xi kultant llum nistaqsi li nnifsi jiena meta għamilt hekk. X'ġenni l-aktar nagħmel hekk? Il-konvinzjoni tiegħi fuq is-suġġett li iva kien hemm. Jew inkella kien hemm issues oħrajn. Il-fatt li ħassejt li din il-kwistjoni ġiet imposta anke fuq il-partit tiegħi b'mod b'ċerta għaġla, b'ċerta il-mod kif sar l-istorja kulħadd jafa. Jista' jkun li jiena dik kienet parti mill-motivazzjoni tiegħi għal mod kif imxejt. Umbagħad wara jista' jkun hemm motivazzjoni wara li għadda r-referendum. Jista' jkun il-motivazzjoni tiegħi għal mod kif imxejt minn hemm il-qudiem kienet għaliex rrid nirrispetta il-xewqa tan-nies espressa f'referendum, jew inkella xorta waħda kont qed inwieġeb għal dak li kont qed inħoss jien. Tajjeb, ġifieri għaliex rrid ngħidha kemm il-darba ħarġet din, aħna membri parlamentari nirrappreżentaw il-poplu. Jiġifieri xi kultant niġu f'di tad-divorzju, anke fl-aħħar li kellna il-parti tal-adozzjoni minn persuna gays. U ġieli kien hemm ukoll liġijiet oħrajn, ikollok konflitt qawwi bejn dak li temmen inti u bejn dak li tħoss li huwa obbligu tiegħek bħala leġislatur. Tajjeb? Jiġifieri
konflitt qawwi ħafna u f'ta' divorzju ħassejtu forsi l-aktar li ħassejtu. Li inti tkun qed tiġġieled miegħek innifsek. Partikolarment meta mbagħad kien hemm espressjoni ħilsa ta' poplu f'referendum fej esprima x-xewqa tiegħu x'direzzjoni rridu nieħdu. Allura, naturalment, dik ukoll hija forza li tkun qed tiġbdek biex inti tagħmel dak li tħoss illi hu sew. Tajjeb? Grazzi ħafna, Onorevoli Bonnici. Il-mistoqsija li l-mistana mela lilek, Onorevoli Jela. U din torbot ħafna ma li kienet jgħid l-Onorevoli Bonnici. L-isqfijiet jitkellmu dwar il-wirt tagħna ta' fidi nisranija, kif ukoll dwar il-vizzi li jikkontrastaw ħafna. Taħseb inti li l-fidi f'Malta xi kultant tista' tkun biss kultura u speċifikament meta bħala leġiżlazzjoni niġu għassi u għanno, nilleġiżlaw skont x'jaqbel lilna personalment jew skont il-preċetti tal-fidi tagħna? Naħseb li torbot ukoll ma li kienet jgħid Father Joe fil-bidu. U naħseb ma kunet ngħid xejn ta' barra minn hawn jekk ngħid li dan huwa paragrafu sħiħ li inti kwotajt żewġ siltiet żgħar minnu naturalment li għax l-isfiet jibdew li japprezzaw dak li għandna. Ġifieri ma nistgħux ngħidu sma dan huwa ħażin. Ġifieri napprezzaw li dan huwa xi ħaġa tajba, xi ħaġa pożittiva il-wirt tagħna. Anzi, alla ħares niġħdu li dan huwa l-wirt tagħna. Inkella tajna minn fejn ġejna. U naħseb dak huwa importanti ħafna li jibqa'. Però ma taw dak li inti kwotajt u li l-isfiet isemmuha lejn l-aħħar tal-paragrafu tagħhom daw il-kontrasti. Father Joe semma il-festi tal-ġimgħa l-kbira, lejt, nistgħu ngħidu l-miliet, il-festi li nagħmlu tal-qaddisin fil-parroċċi tagħna, għandna aktar minn qaddis wieħed f'parroċċa Żejtun Santa Katerina. Imma ħafna mill-parroċċi għandhom żewġ qaddisin u nġelduhom bejniethom. Hemm postijiet fejn iġeldu lir-raġel u l-mara, il-Madonna u San Ġusepp. Jiġifieri iktar minn hekk ma nistgħux naslu naħseb jien. U allura naħseb mhux xejn ġdid dan li ngħidu isma' li hemm element qawwi ta' kultura, il-problema tkun jekk nifqu fl-element kulturali biss. Għax dawn huma espressjonijiet li aħna nuru minn barra imma tax għandna minn ġewwa. Hemmhekk nurhom minn barra biss imma minn ġewwa għandna affarijiet totalment differenti, hemmhekk jibdew il-problemi li u il-kontrasti li qed jitkellmu fuqhom l-isfijiet fl-ittra pastorali tagħhom. U allura għandna min jidħol il-knisja x'għandu forsi tieġ jew funeral jew magħmudija. Ma nixtieqx li niftiem qed ngħaddi ġudizzju, imma naħseb dawn huma realtajiet li nintaqgħu magħhom ukoll. Issa jiena ma nixtieqx nidher li qed niġġudika ma għall-mistoqsija t-tieni waħda tiegħek, naħseb jiena ma nistax neskludi li jista' jkun hekk dak li qed inti, jiġifieri. Però naħseb li hemm fenomenu ieħor li rridu naħsbu ftit fuqu li huwa il-jien, l-egoiżmu. U naħseb dan huwa fenomenu li daħħal sew fis-soċjetà tagħna. Nistgħu nagħmlu rabta anke mal-lob. Min jiftakar snin li moddija, ħafna mill-lob kien ikun lob kollettiv. Tfal jiġru barra, llum possibbli tara tfal jiġru barra bil-karozzi li eċetera, eċetera. Imma hemm mod ieħor kif xorta nilagħbu b'lob kollettiv, imma llum il-lob ta' tfal. Meta naraw it-tfal tagħna u t-tfal ta' tfal. Biex tarhom jilagħbu fuq computer waħedhom. Jiġifieri il-jien anke fil-lob daħal il-mentalità miċ-ċokon jien nilgħab bil-computer, jien nilgħab PlayStation, dawn l-affarijiet. Li naħseb fil-mentalità għandhom ċertu effett, u allura jien ma importani minnu ħadd iktar, ħlief minn innifsi. Li meta aħna nikbru u suppost nimmaturaw aktar, xorta nibqgħu dik l-attitudni jekk aħna miċ-ċokon sempliċement fil-lob drajna b'dik l-attitudni. Allura mbagħad jiena ma tantx jiena se nkun miftuħ għall-oħrajn meta jiena drajt b'dawn il-mentalità. Allura naħseb jiena periklu li għandna fis-soċjetà tagħna mhux jien fil-Parlament kif se nivvota, jew jien fil-qasam tax-xogħol kif se nġib ruħi, imma jien kemm interessani mill-oħrajn. Jien kemm jien miftuħ għas-soċjetà, għall-pajjiż kollu, għall-poplu li aħna nirrappreżentaw, għal sħabi fuq il-post tax-xogħol. Naħseb dawk huma l-aktar
mistoqsijiet importanti li nagħmlu. Jiena biex nikkonkludi naħseb li dan allura għandu rifless ukoll fit-twemmin tagħna. U meta xi ħadd iniggizna fuq xi ħaġa, naħseb aħna nippruvaw nagħtu interpretazzjoni jew spjega jew xi raġuni jew oħra. Taxrid jgħid. Imma mhux biex noġbu lilu, ma biex inserħu l-kuxjenza tagħna biex noġbu lil nfusna. Jiġifieri bil-ma ngħidu nġibu l-boċċa qrib il-lik. Mela jekk qal xi ħaġa l-isqof il-Papa u minnu, imma dak taf kif xi tifisser li hekk ta' biex jiena nħossni fil-paċi miegħi nnifsi aktar milli ġifieri għall-konvenjenza tiegħi aktar milli għal dak li verament trid titfisser minn dak li tgħidha. Mistoqsija lill-Onorevoli David Aġus. L-isfijiet tkellmu dwar korruzzjoni kważi istituzzjonalizzata li qed terri il-fibra morali tas-soċjetà. Il-politiku x'sens ta' responsabbiltà qed joħloq fil-komunitajiet tagħna? Dan hija punt ukoll importanti ħafna minn dina il-pastorali. Xi kultant aħna ngħidu li s-sfiqiet ma jitkellmux. Mek tinnutaw dal-klim minn qalu u naraw min iffirmaw. Iffirmaw 3 isfijiet tagħna Pawlu Cremona, Mario Greco u Charles Cicluna. Imma tqal għadda u ma nafx kemm weħel fl-imbuħ tan-nies. Għaliex jekk naqraw eżattament x'qed jgħidu l-isfiqiet, is-sfiqiet tagħna huma inkwetati. L-isfiqiet tagħna jgħidulna li smajna ħafna, mhux jgħidu ftit, ħafna stejjer ta' korruzzjoni, kważi istituzzjonalizzata, li bla ma nindunaw qed terri l-fibra morali tas-soċjetà. U saħal sitra twassal, isimgħu di ta' li l-ħut jaħsbu u jemnu li m'hemm xejn ħażin fli tisraq, tevadi t-taxxa, tixet il-fals fil-qorti bil-ġurament u tant affarijiet oħra li sirna naqraw dwarhom kważi kuljum. U l-isfiqiet jgħidulna din mhix stampa sabiħa, imma hija wkoll parti mill-istampa vera u sija ta' pajjiżna. Dan kollu għandu għax jinkwetana. U jekk qed jinkwetaw l-isfiqiet, min jien li ma ninkwetax? U min huwa min aħna li din mhux qed nitwitjawha, u mhux qed nitfuha fuq Facebook, u mhux qed ngħiduha fuq l-RTK, u mhux qed ngħiduha fuq it-TVM. Għaliex mhux qed nagħmlu hekk? Għax ma jaqblidniex? Għax dawn huma kliem b'saħħithom? Għaliex dawn forsi qed jitlunna fil-qalb tagħna u jgħidu min darba sraqtu wkoll ta' jien darba vadejt tat-taxxa, jien darba ma ħriġ riċevuta tal-VAT, jiena darba għamilt hekk u darba għamilt hekk. All right, għandna sagrament tal-qrar, inqerru, jaħfrinna, right? U trott lura, all right? Imma qaluha l-isfiqiet. U jiena ngħidilkom kemm il-darba ġajtu smajtuha din il-frażi fil-knejjes tagħna mill-isfiqiet jew mill-qassisin li aħna jkollna kull nhar taħat il-priedka tagħhom li nisimgħu meta mmorru l-quddies. Erġajtu smajtuha? Jew ġast inkitbet darba biex kienet inkitbet inqra darba għaddiet mal-paġna l-oħrajn u baqgħu għaddejn. U mbagħad jekk jikkwota politiku bħali, għodu attenti għax naħseb David Aġus ħajuża l-isfiqiet. Jifiri għodu attenti li jekk inkitbet, mhux intqalet bejn tnejn minn nies ġo kamra, inkitbet bl-isfiqiet inkwetati, aħna bħala il-followers, aħna li qegħdin issa nimxu wara l-isfiqiet tagħna, x'qed nagħmlu? X'qed nagħmlu biex insaħħu s-soċjetà tagħna kontra korruzzjoni? Dak li d-deċiżjoni li tieħdu llum u tieħdu l-bieraħ u l-bieraħ tlula huma tajbin biżżejjed biex jiġġieldu l-korruzzjoni ta' pajjiżna? Jew nidħbew taħt skuża li rridu naqbdu ħuta kbira mhux żgħira u tan-nofs u fanfru jew pixxi spat. U naħseb li dawn huma affarijiet importanti li jekk aħna mhux ħankunu aħna l-porta vuċi tal-istess isfiqiet li jekk jitbunna dawn l-affarijiet, ara min sa jkun, albagħad allura verament il-Knisja issir irrelevanti? Ara mbagħad għalhekk in-nies titlaq mill-Knisja tgħid x'immur nagħmel x'qed jgħidu. Tmur il-quddies nhar taħat u tisma' lil Dun Pawl ma nafx min jitkellem dwar l-Iżraeliti u ma nafx min iktar. Meta il-isfiqiet tagħna qed jgħidulna ċaru tont fil-pastorali x'inhuma d-diffikultajiet li tinkwetaw illum. Allura jekk qed jinkwetaw
L-isfiqijiet l-assistent tagħna mhumiex qed jinkwetawhom. U jekk qed jinkwetawhom, x'qed nagħmlu dwarhom? Kemm qed nagħmlu sforz biex il-politiċi tagħna fil-Parlament, il-politiċi tagħna fil-manifesti elettorali tagħhom. Issa għandna kampanja għall-Parlament Ewropew. Kemm qed jirriflettu dak li qed jgħid isfiqijiet? U naħseb dawn huma kliem li huma b'saħħithom li rridu jekk verament aħna rridu nimxu dwar dak li tgħidilna l-Knisja, din huwa paragrafu wkoll ieħor b'saħħtu li rridu nagħtu kasu. Grazzi ħafna tal-ħsibijiet tiegħek, Onorevoli Aġus. Mistoqsija issa lill-Onorevoli Dr. Busuttil. L-isqfijiet qalu li bħala nsara jeħtieġ nistaqsu lil nfusna x'qed issarra fil-fidi tagħna. Il-Knisja għandha dritt titlob lil insara Maltin jixtu dak li jemnu anki meta forsi tmur kontra dak li forsi ġieli timponi fuqna il-kultura sekulari? Le, il-Knisja m'għandix dritt. Għandha obbligu li tagħmel dan. Għax naħseb illi jekk il-Knisja ma titkellimx, kun qed tonqos mill-missjoni tagħha. Jien bħala politiku, apparti li bħala bniedem komuni, nippretendi illi meta jkun hemm xi issue partikolari, iva, il-Knisja titkellem u tagħti dak illi taħseb illi hija ġust, illi fl-aħħar mill-aħħar hija kif tajt il-Knisja it-talim ta' Kristu, it-talim tal-Vanġelu. Issa mhux faċli, speċjalment ħanitkellem mill-aspett ta' politiku. Illi inti tkun fil-politika trid tieħu ċertu deċiżjonijiet, però inti wkoll bniedem komuni li inti trawwimt f'ċertu valuri, kbirt f'ċertu valuri. U meta tkun fl-opinjoni tiegħi kwistjoni ta' fidi u kif tgħixha, għax altru tajt jiena iva nemmen falla tmur is-sabbat fuq sidrek fil-Knisja, u mbagħad jispiċċa kollox hemmhekk tagħmilha bil-sadder. L-isfiċ ma jgħidu li inti bil-komportament tiegħek, bil-mġiba tiegħek, kif tkun ta' eżempju li dak li temmen fih qed tipprattikah. Però meta inti tkun bniedem li inti għalik innifsek inti reliġjoni li int u Alla, int u t-talim ta' Kristu. Meta tkun f'pożizzjoni li trid tiddeċidi, mhijiex faċli daqshekk. U ngħid għalfejn. Nibda biex ngħid li hemm ċertu drittijiet, hemm ċertu sitwazzjonijiet li huma inaljenabbli. Illi dawk huma prinċipji illi jmorru lil minn dak kollu li huwa magħmul bil-bniedem, ma' drittijiet naturali li huma mogħtijin f'kodba li nstudjajt fil-kors tal-liġi jsejħulu Supreme Being, ma nafx niddejna jgħidu u Alla, għax jiena nemmen falla. Allora dawk huma drittijiet illi ikun min ikun li joħroġ b'xi proposti, nitkellem bl-aktar mod ċar, fejn tidħol fil-kwestjoni pereżempju tal-abort, illi minkejja kollox, minkejja li inti bħala politiku trid tara li ma tarax tieħu deċiżjoni biss fuq kif taħsibha int u l-prinċipji tiegħek, ma dawn huma drittijiet li huma il fuq minn kull dritt ieħor li jista' jkollu bniedem għaliex mingħajr id-dritt tal-ħajja ma jista' jeżisti l-ebda dritt ieħor laqas id-dritt ta' privatezza tal-persuna. Allura dawk huma affarijiet li ruħek ma tistax tbieħħa għalihom. Però mbagħad hemm deċiżjonijiet oħrajn li minkejja li inti forsi ma taqbilx magħhom. Jew ħansemmi l-eżempju sieħbi xarlu semma kwistjoni tad-divorzju. Jiena kont wieħed minn dawk illi kont kont voċivur favur id-divorzju. Fuq livell politiku ta' persuna li da fil-kamp politiku. Però jekk Alla ħares qatt il-mara tiegħi ma tibqax tissapportjani aktar u tissapportini, jiena ma nkunx irrid fittex id-divorzju għaliex il-familja tiegħi jgħid li għandi issa. Minkejja li jkun hemm problema li taqsamni mill-familja tiegħi, jien personalment ma rridux. Imma ma stajtx nitfa' l-opinjoni personali tiegħi għaskapitu li seta kien hemm xi ħadd ieħor illi xtaqu. Allura kelli tieħu deċiżjoni biex inti tieħu ħsieb persuni illi għandhom drittijiet, xewqa ta' drittijiet, illi għalkemm inti ma taqbilx magħhom, xorta waħda m'għandekx iċċaħħadhomhom. F'dak il-każ hija kwestjoni individwali tal-persuna. Jekk taħsibx li qiegħda tmur kontra il-fidi u kif tgħixha, jekk tmur kontra dak li qed taħdem il-Knisja. Jiena din l-ittra pastorali li tatni komfort enormi tatni komfort. Għal dik il-frażi li jiena rajt fejn għalik li ma nibqgħux naraw
id-differenzi f'orientazzjoni sesswali. Għaliex f'dan kollu li ġara anke issa fejn tidħol il-liġi tal-civiljoni, tal-unjoni ċivili u anki l-adozzjoni. Mhux kulħadd kien faċli għalih illi tieħu ċerta deċiżjonijiet. Però l-fatt li l-Knisja tajli ma rridux naraw bniedem u nħarsu li għax għandu orientazzjoni sesswali differenti, du naċċettawh, għalija kien komfort kbir. Minkejja illi seta' kien hemm marea ta' veduti kontra din il-ħaġa. Knisja tajt xorta waħda dal-persuni, għandna nittrattawhom ta' persuni bid-drittijiet kollha tagħhom, u għalija dak kien ta' komfort. Għaliex minkejja li inti jkollok ċertu twemmin, ċertu ħsibijiet personali tiegħek, ma tistax dak il-ħsibiet personali fil-pożizzjoni tal-leġislatur tpoġġihom u timponihom fuq ta' ħadd ieħor. Qed ngħid, sakemm mbagħad naslu f'ċertu drittijiet li huma inaljenabbli bħalma hija dik tal-ħajja li dik għalija hija kwistjoni ta' prinċipju li ħadd m'għandu qatt imur kontra dik il-ħaġa tantu hekk illi ma qatt ma dejjaqt ngħidha illi hekk għal-ħares għaxi darba l-partit li nimilita fih joħrob xi dija bħal din nitlaq minnu dak il-partit. Il-mistoqsija li miss għalik, Dunġo. Kemm taħseb illi l-politiċi nsara huma fil-fatt mitluba mill-Knisja fuq naħa waħda u mis-soċjetà fuq naħa l-oħra li jgħixu u jiddeċiedu skont il-fidi li jistqarru f'Alla? Naħseb jiena din hija sfida kbira għal kull minnu fil-politika llum titlob riflessjoni serja. Mhix biss għal minnu fil-politika, imma hija wkoll għalihom, għal kull minnu involut fil-politika. Hemm l-idea żbaljata li l-valuri li temmen fihom int din naqraw ħafna drabi fil-galġetti minn l-umaw dawn li jiktbu regolarment bloggers u anki jiktbu fil-galġetti stampati xut minnhom jiġifieri u ma saru fost dawk li jgħidu kontinwament il-Knisja x'għandha tagħmel, eċċetera. Ma hemm l-idea żbaljata li inti l-valuri li temmen fihom tissospendihom, twarrabhom, tpoġġihom fuq xkaffa. Meta trid tasal għal ċerti deċiżjonijiet, fil-fatt tismagħha din jgħidulek il-valuri ma tridx timponihom, famuża kelma, timponihom, tiegħek le, tal-oħrajn okej, għax imma tiegħek le, jekk inti temmen, u dan hu raġunament żbaljat. Għax meta inti tiddeċidi dejjem se jkun hemm ċerti konsiderazzjonijiet u naħseb importanti li wieħed jagħmel id-domanda għalija bażika x'ed imexxik fid-deċiżjonijiet li qed tieħu. Fejn hu s-sors tal-valuri li qed imexxuk? Jiġifieri, inti ejja ngħidu mhux il-fidi nisranija, imma fiex temmen? Tista' tkun xi ħaġa oħra, imma fiex temmen eżattament? U dan huwa importanti li wieħed jirrifletti bis-serjetà, għax inkella tgħid isma' min qed imexxik fid-deċiżjonijiet li tagħmel huwa x'jaħsbu il-maġġoranza tan-nies? X'jaħsbu x'taħseb il-minoranza li influenti? X'jaħsbu l-indikazzjoni ta' trends ta' żmien? L-indikazzjoni anki ta' surveys ta' x'jaħsbu n-nies? Għax jiena naħseb li dan wassalna ħafna għal deċiżjonijiet. Kenna issues partikolari fil-pajjiż, ikonna żgur aktar oħrajn il-qudiem. Jiena pereżempju fuq iż-żwieġ, Knisja fidi tagħna mhux il-Knisja, ma temmel li żwieġ huwa bejn raġel u mara għal dejjem. Issa, meta inti tibda tnaqqaslu, tnaqqas għal dejjem. Tnaqqas bejn mara u raġel. Tajjeb, tibda tnaqqas hekk, imbagħad jekk xi ħadd jiġi jgħidlek isma', allura għaliex bejn tnejn u mhux bejn tlieta pereżempju. U inti kif se twieġeb għal din id-domanda? Din l-mistoqsija tiegħek kif se twieġeb? Tgħidlu għax illum kulħadd bit-tnejn?
Għaliex tagħmel diskriminazzjoni fuq in-numru jekk ma tagħmelix fuq gender, għax tagħmel diskriminazzjoni fuq numru. Xi ħadd li jrid jiżżewweġ tnejn min-nies. Għax il-stat illum jgħidu ma tistax tiżżewweġ tnejn min-nies. Iva, imma għaliex le? Jien dal-punt tiegħi għalhekk trid teħtieġ riflessjoni serja, hemm tweġiba li għaliex le, imma hemm irridu mmorru aħna għax inkella titfixkel ġifieri tmur mal-trends ta' żmien. U hemm naħseb huwa importanti l-fidi tagħtik ċerti valuri li inti trid tgħixu. Inti mhux timponi dak li temmen, jiġifieri jekk jiena nemmen fil-valur tal-qudiża tal-ħadd, ħadd ma jiġi f'moħħi nkun politiku li ngħid kulħadd irid jisma' qudiża tal-ħadd bħala politiku. Jekk jiena ġifieri għandi ċerti anke twemmin, ma jfissirx li l-moralità dejjem titraduxxi ruħha hekk, imma hemm affarijiet bażiċi anke x'nifhmu aħna bil-bniedem, x'nifhmu bis-soċjetà, x'nifhmu biż-żwieġ. Hemm affarijiet bażiċi illi inti trid tippromovihom. Jekk ma tippromovix inti li temmen, hemm void, se jkun hemm void. U naħseb huwa fuq dan hemm bżonn riflessjoni serja, riflessjoni fil-kwiet, riflessjoni bid-dialogu, imma hemm bżonn riflessjoni serja x'qiegħed imexxini jien li huma l-valuri li qegħdin imexxuni. Grazzi ħafna, Father, tal-ħsibijiet tiegħek. Issa ħanistaqsi domanda oħra mibnija fuq din li nixtieqkom tirrisponduni kollha kemm intkom wieħed wara l-ieħor, però din-domanda hija l-politiċi biss, mhux għall-Father. Bħala nsara fil-politika, kemm iħossukom fil-verità obbligati biex f'deċiżjonijiet bħal dawn li qed ngħidu ġifieri prattiċi tal-politika ta' kuljum, kif ukoll ta' kuxjenza, tiddeċiedu b'awtentiċità ma' dak li hu twemmin nisrani. Issa hawn nirreferi kelma b'kelma għall-awtentiċità kif inhi definita fl-ittra pastorali. B'awtentiċità jgħidu l-isqfijiet nifhmu dak li hu vera minn dak li hu fals. Forsi tibdinti, Onorevoli Abela, u tibxu hekk. Nibdew alphabetical order mela. Din oħra mhux mistoqsija faċli u ma naħsibx li nista' ngħid iva jew le. U fil-fatt naħseb li xtaqt nibda la m'hemmx risposta ta' iva jew le, għalkemm il-Father naħseb jgħid iva, mhux le. Imma dak hemm issues oħrajn li nistgħu nitkellmu fuqhom ukoll li huma għandhom ikunu iva u ma jkunux le jew inkella jinħallu wara ċertu żmien. Imma apparti dan l-argument. Jien naħseb kif kien qal jidilli il-Papa Giovanni Pawlu it-tieni jew nkella Pawlu Sitta kien qala li l-politika hija vokazzjoni. Anzi, iddiskrivija bħala waħda mill-aqwa jew l-ogħla vokazzjonijiet. Jiġifieri mhux sempliċement. Però ma waqafx hemm, poġġa responsabilità fuq l-insara li mhux jibqgħu passivi imma jkunu attivi fil-politika, mhux sempliċement ngħidu nħarsu minn barra imma idħlu fiha. U ngħid bir-raġun, għax jekk aħna insara awtentiċi mela għandna x'inġorru, għandna x'nagħtu lill-oħrajn mhux b'superjorità ta' ġifieri jew b'xi supervja, imma x'għandna valuri mibnija fuq il-blat. Talim mhux tal-bniedem, imma talim ġej minn Alla. Naħseb li ikun servizz li nisran jidħol fil-politika mhux għax għandu u jagħti imma għax irċieva u se jaqsmu mal-oħrajn. U allura huwa tajjeb ħafna li l-insara jidħlu biex ikunu attivi fil-qasam politiku. Sinċerament dil-mistoqsija f'dawn l-aħħar snin għamilta ħafna drabi lil nifsi, ġejna affaċċjati fil-Parlament biex już li nistgħu nsejħulhom morali ta' valuri ħaġa oħra. U sinċerament tkellimt magħhom fuqhom dawn anke ma' sifijiet. Jien ngħid li n-nisrani, jien politiku fil-Parlament nirrappreżenta mhux dak li huma nsara biss, nirrappreżenta oħrajn li għandhom ħsibijiet, valuri jew forsi bla valuri. Jien nirrappreżenthom ukoll tajb u ħażin. Jien kif għandi nġib ruħi quddiem Luciano semma jew xi ħadd semma l-ixju tad-divorzju, kellna l-ixju tal-Unjoni Ċivili. Jien bħala Carmelo Abela kif għandi nġib ruħi
qudiem vot bħal dak, meta jien ma nirrepreżentax biss lil minu Kattoliku nisrani bħali, imma nirrepreżenta oħrajn li naħseb għandhom dritt li jkollhom opinjonijiet, valuri differenti, naħseb għall-inqas. Jien naħseb li jien bħala nisrani, bħala li nħoss li għandi ċertu valuri, daw il-valuri ma nistax naħbihom, ma nistax ma nitkellimx fuqhom. Allura naħseb li għall-inqas bħala punta tluq, jien fid-diskorsi tiegħi daw għandhom joħorġu dawn ir-riflessjonijiet. Ma naħsibx li jien għandi nżommhom moħbija minn dak li nemmen jien. Li forsi tgħidu li ma jikkontrasta ma dak li vvutajt, u jista' jkun li jkollkom raġun tgħidu li hekk. Jekk nieħdu l-ixu tad-divorzju li Luċjano diġà semma, jiena fil-kampanja qabel ir-referendum jien tkellimt kontra id-divorzju. Però fil-Parlament ivvutajt favur. U kont qed xhur minn qabel x'nagħmel għax kont ġejt mistoqsi minn ġurnal u qalu li inti qed titkellem kontra dħul tad-divorzju u kont tajt għalfejn raġunijiet tiegħi. Li ma kunux biss ta' twemmin nisrani, kien hemm raġunijiet oħrajn. Però qed jekk ħajsir referendum, jien bħala politiku ma nistax nitraskura il-rieda ta' maġġoranza, qed però bl-istess mod jekk ir-referendum ma jgħaddix, m'għandniex imbagħad ngħidu għandna nerġgħu nippruvaw, biex hekk m'għaddix, mhux nibqgħu sejrin issa sakemm il-tgħaddi tagħna, jiġifieri l-eżitu ta' referendum ħassejt li kelli nirrispettah. Però qed kulħadd għandu jirrispettah kemm dawk li jaqblu kemm dawk li ma jaqblux. Allura jien fil-Parlament għalkemm tkellim kontra l-kwistjoni tad-divorzju sal-referendum, però wara votajt favur fil-Parlament. B'rispett lejn il-maġġoranza, naturalment, u anke b'rispett lejn min nirrappreżenta jien li fid-distrett tiegħi kien hemm maġġoranza ċara fuq l-ixu tad-divorzju. Però ma m'għamiltix b'konvenjenza politika għax min jaf xi jiġri fl-elezzjoni ta' wara. Kun jista' jinterpreta b'dan mod, imma jien qed ta' minn xhur qabel kieku rrid nħabba wara konvenjenza politika, kont noqgħod kwiet ma ngħid xejn u ra nitkellem favur laqas kontra u ma nurix l-opinjoni tiegħi. U allura diġà qed li tweġiba mhux faċli u forsi wieħed jgħid isma' niġġudikak fuq dak li għamilt mhux fuq dak li tajt. U naħseb ikollhom raġun ukoll. Però fl-istess ħin għalhekk qed jiena għall-inqas l-obbligu li nħossu għali li żgur nitkellem u għalhekk qed li jista' jkun li mhux dak li qed jaqbel ma dak li vvutajt u tajt ir-raġunijiet għalfejn. Jien naħseb li però għandu jkun hemm rispett lejn il-persuni kollha. U għalhekk fil-ewwel interventi tiegħi semmejt li għandna nħarsu lejn il-persuna aktar milli ngħaddu ġudizzju, għax jiena anki fuq issues oħrajn nipprova nħares lejn il-persuna umana u il-bżonnijiet tagħha aktar milli u li jien għandi allura nagħti l-opportunità bħala leġislatur issa, mhux bħala nisrani jew le, imma li bħala leġislatur nagħti dritt tal-għażla. Naturalment sakemm tkun għażla li tagħmel sens, għax jiena anke hawnhekk se nsemmi l-kwistjoni tal-abort li hija kwistjoni li għalija żgur hija inaċċettabbli u Luċjano semma li jitlaq mill-partit. Fil-każ inkunu tnejn flimkien li nitilqu, jiġifieri u grazzi Alla l-partit għamilha ċara u tonda li din hija kwistjoni magħluqa u m'hemmx argumenti fuqha. Allura però naħseb jiena l-ixju għandha tkun li aħna il-veduti tagħna għandna ngħiduhom u li l-azzjoni tagħna bil-vot għalkemm forsi mhux dejjem taqbel ma dak li nkunu għedna sewwa, għandha tkun imma ffurmata minn rispett u mill-fatt li aħna nirrappreżentaw mhux biss lill-insara imma nirrappreżentaw lill-poplu kollu. Nispera li spjegaj daqsxejn ruħi kemm daqsxejn komplikata l-affarijiet. Bil-forsi fem il-materja mhux faċli imma jekk jogħġbok il-kummenti tiegħek, Onorevoli Aġuf. Naħseb ħanibda b'dan il-punt importanti. Xi tfisser u jekk aħna l-politiċi nifhmux x'inhu it-twemmin nisrani fuq dak il-punt partikolari li nkunu ħanilleġislaw fuqu. U hawnhekk ħanagħmel punt li nagħmlu naħseb 4-5 snin. Aħna jekk ma tafux forsi tajb li tkunu tafu. Uffiċjalment in inverted commas ġifieri bħala politiċi niltaqgħu mal-isqof jew mal-isfiqiet
darba fis-sena, uffiċjalment. X'jiena ħadd ma jżommni li nagħmel appuntament. U jini li ngħid li dan mhux biżejjed. U naħseb Sur Farrugia li warajna fil-kwiet hemmhekk ilu jismani ngħidha. Jiena nemmen li bħal dil-pastorali li qed turi triq u għawerba hawnhekk deputati li qed niddiskutuha, jiena nsaqsi lilkom taħsbu li l-politiċi li huwa Mansara jafu eżattament x'inhu it-twemmin nisrani fuq kull liġi partikolari li tkun għaddej fuq kull ħsieb partikolari li tkun għaddej. Għaliex dak huwa l-ewwel punt. Issa tgħidli għamel int l-isforz tiegħek u siraf, fair enough. Però kemm ikun iktar aħjar għas-soċjetà tagħna li meta politiku nisrani jitkellem, ikun qed jitkellem għax qed jirrifletti wkoll dak li jkunu qalu l-isfiqiet li huma l-mexxejja tagħna u li jismagħhom hemm barra kulħadd. Kemm hu iktar faċli li l-kap tal-partit tiegħi jgħid ejja ħammorru l-mosta u jien wara ngħid ejja ħammorru l-mosta, mill il-kap tal-partit tiegħi ma jgħid xejn u jien qed ngħid nisejja mmorru l-mosta. Jiġifieri jekk aħna kellna issues kbar dan il-pajjiż. Il-vuċi tal-Knisja, il-vuċi tal-isfiqiet biex tgħin lilna l-politiċi naslu għad-deċiżjonijiet tagħna. Kienet b'saħħitha? Kienet qawwija? Għandha tkun iktar qawwija? Għandha tkun iktar preżenti? Illum tiftaħ il-computer, Facebook, Twitter, kulħadd għaddej. Il-Knisja, l-isfiqiet, il-qassisin huma preżenti? Qed jagħtu l-messaġġ ta' x'inhu verament it-twemmin politiku li mbagħad bħala politiku jgħinni biex inkun iktar b'saħħti nieħu deċiżjoni li verament għandi jkolli dik warajja biex hu deċiżjoni tiegħi li m'għandix għalfejn, imma tkun aktar faċli li nies bħal Carmelo Abela li qabel l-elezzjoni jew referendum tad-divorzju kien jitkellmu kontra d-divorzju kien ikollu kor ta' ma nafx kemm il-qassis għandna f'pajjiżna li jitkellem kontra d-divorzju. Jew qed nistennew il-Carmelo Abela David Agius u l-Edwin Vassallo u l-Xarlo Bonnici jitkellmu kontra. U naħseb ejja nerfgħu responsabiltajiet tagħna din il-Knisja. Mhux qed ngħid lil minu follower tal-Knisja, imma il-qassisin, l-isfiqiet u dawk kollha li għandhom responsabilità fil-Knisja Kattolika. Għax aħna veru bħala politiċi irridu nagħtu l-ċesri dak li ta' ċesri u l-Alla dak li ta' Alla, imma the end of the day aħna rridu nieħdu deċiżjoni. U l-nies lejna ħatħares, imma at the end of the day jiena jekk kan jiġi f'diffikultà enormi bejn il-kuxjenza tiegħi x'irrid nagħmel u x'qed iġġelni nagħmel il-partit jew x'qed tajt il-pressure li hemm mill-medja, mill-bloggers, mill-gazzetti. X'nagħmel jien? Nirreżenja? Għandi nirreżenja? U jekk nirreżenja, posti min ħajjieħdu? Kattoliku aħjar minni? Jew ateju, jew xi ħadd li iktar jelleġisla f'affarijiet li l-Knisja ma taqbilx magħhom. U dawn huma affarijiet li aħna niġu issa hawn min jien qed nara l-Edwin jikteb u jgħid u l-opinjoni tiegħu nisimgħuha b'ċertu saħħa. Hawn min jew inqas ma jgħid xejn. U jien naħseb li ma tgħid xejn u li ma titkellimx u li ma tagħtix direzzjoni hija xi ħaġa li rridu nibdew niċċekkjawha. Għaliex veru li l-politiċi aħna kull 4-5 snin tiġi elezzjoni u l-poplu jew jitellani jew ma jitellanix, jew jitella l-partit tagħna jew le, imma mbagħad id-deċiżjoni li aħna nieħdu dawk il-5 snin imma ħajaffettwaw. L-Knisja Kattolika din jaffettwawha? Lilkom li intom insara jew min mhux nisrani, qed taffettwa deċiżjonijiet li qed jittieħdu kuljum ġo dan il-pajjiż? Ovvja li iva. Illum ħanem naftu t-terba ġurnata fl-24 ta' ħammur nivotaw għal xi ħaġa fl-Ewropa. M'għandix immur nivvota jmien fl-Ewropa kif tolqotni lili. Għandi mmur nivvota tal-Ewropa tolqotni. Ta' skemm jolqotni d-deċiżjonijiet li jieħdu l-membri parlamentari ġo l-Parlament Malti u għal daqstant tinfluwenza d-deċiżjoni ġo pajjiżna. U allura naħseb importanti ħafna li s-saħħa tal-nisrani toħroġ anke llum mhux biss bejnietna, kif qed nitkellmu jienu Karm waħedna, imma tittoħroġ hemm barra u tkun hemm ripple effect għaliha. Jiena ħanejdilkom dewni qafaw. Kemm kien hemm nies it-tnejn meta ħriġna aħna mill-Parlament fost li bujjar tan-nies meta għaddiet tal-Unjoni Ċivili. Kien hemm pjazza mimlija. Il-ġimgħa ta' qabel, wara d-duluri, f'kull raħal, kien hemm xeba nies, ruxma ta' nies. Imma l-iktar ħaġa li nfetwatna ġo moħħna kien ġara t-tnejn fil-Parlament u il-Parlament. Isu Malta għodex kollu, dik kienet. Imma il-Friday ta' qabel fid-duluri, il-belt, il-mosta kullim kien ħattart, whatever,
dawk ma nagħtux kasom. U dawk il-nammont ta' nies li kien hemm hemmhekk jinfluwenzaw il-kumplament ta' Malta ħodex kollu. Issa jekk iridu hekk ħajkonna dan il-pajjiż. Imma jiena irrid ngħid li għandna bħala kattoliċi, bħala nies li nemnu, hemm massa ta' potenzjal li qed titħalla fin-nofs, li titħalla fil-ġemp, anzi mhux fin-nofs, fil-ġemp. Ħadd ma jitkellem, kulħadd jalaq ħalqu, nikbu pastorali, nħallu għaddejja, u taqsek. Għandna bżonn nagħmlu iktar. Jekk tara elezzjoni ġenerali, billboards ma' kull imkien, jekk tara Facebook kulħadd jitfa'. U l-Knisja tal-pastorali fej ħarġet. Jiena kif jinsa sejt il-lom qabel ġejtaw, xaret ma' l-pastorali x'ħammu nitkellem, u ħallejni jibni ma nista' jidnaf. Imma x'inhu l-logo tal-Labor? Enerġija pożittiva mal-taħjar, dak nafuhom. Jifieri dawn messaġġi bħal daw qegħdin jibqgħu taħt it-tapit. U affarijiet l-oħra qegħdin jingħataw l-importanza ta'. Grazzi ħafna, onorevoli. Issa nieħdu l-kummenti ta' onorevoli Dr. Buzotti. Ara, David Aġus ħadil il-frażi li kont se ngħid, x'ta. Le mhux enerġija pożittiva. La għati Ċeżari dak li ta' Ċeżari, għatu l-alla dak li ta' Alla. Jiena naħseb illi il-politiku m'għandux jagħmel deċiżjonijiet abbażi ta' dak li jemmen fih u personalment. Diġà spjegajt ruħi. Alla ħares kien hekk. Id-distinzjoni bejn Knisja u Stat trid tkun dejjem. Speċjalment meta inti tieħu deċiżjonijiet ta' ċerta importanza li ħajaffettwawlek il-ħajja tan-nies il-kulħadd. Ejja nagħmluha kieku l-kontra. Li kieku ħana mela fuqi. Li kieku jiena m'iniex Kattoliku. Jien għandi twemmin ieħor. Mhux insemmi jew inkella atew. Alla ħares jiena kieku għaliex ma nemminx falla u jgħat fil-parlament, nieħu deċiżjonijiet skont kif nemmen jien, u ninsa dak kollu li hemm ħaddieħor. Alla ħares jiġri dan. Bl-istess mod, għalkemm ovvjament aħna t-twemmin tagħna nemmnu daw il-valuri kollha tal-Knisja, u ma tistax ma taqbilx anki mal-messaġġ tal-ittra pastorali, ma meta inti qiegħed fil-politika, meta inti qiegħed tieħu deċiżjoni għandek responsabilità, u mhux responsabilità żgħira. Speċjalment f'daw id-deċiżjonijiet li huma ta' ċerta toqol. U kienu toqol daw id-deċiżjonijiet. Mhux faċli li tieħu dik id-deċiżjoni u ma tagħmilix għaliex inti qiegħed hekk għax li dak il-partit tiegħek. Le. Tagħmilha għax taf illi b'konvinzjoni temmen illi dak li ħadd iddeċiedi ħajja ta' ħadd ieħor ħadd tkun aħjar. Konvinzjoni. Issa tkun żbaljja f'dik il-konvinzjoni sħat ma jista' jgħidlek, għaliex meta jiena bħala politiku bħala membru parlamentari nivvota b'tali mod fil-Parlament biex tgħaddi liġi, ħatgħaddi għaliex nemmen illi dik hija l-aħjar triq. Meta kellna din il-kwistjoni tal-Unjoni Ċivili, jiena ċertajt niċċerja l-Kumitat tal-Affarijiet tal-Abbozzi tal-Konsiderazzjoni tal-Abbozzi tal-Liġijiet, ġifieri. Dak il-Kumitat illi jibda jeżamina klawżola tal-liġi. U din id-darba għamilnieh b'mod differenti dan il-Kumitat. Stidinna diversi nies, stidinna kol professjonisti jifmu fil-qasam biex nisimgħu u nieħdu l-veduti tagħhom qabel ma jkun hemm deċiżjoni. Anki biex wieħed peress li hija deċiżjoni ta' ċerta toqol ikollu wkoll il-backing ta' xi ħadd espert li jista' anke jagħtih il-gwida li f'dik id-deċiżjoni li ħajjagħmel mhux se jiżbalja. Dik kienet naħseb l-ewwel darba għal-inqas kemmili fil-Parlament jien li saret, forsi David anki Karmelu jistgħu jkorreġuni fihma, imma naħseb illi kienet tajba ħafna li wieħed jista' anki jisma' lil persuni u anki jagħti il-veduti tiegħu. U nemmen illi naħseb kull politiku meta jiġi fl-aħħar mill-aħħar biex jivvota fuq dawn id-deċiżjonijiet irid jagħmilhom mhux għaliex hu jħoss li hekk għandu jkun għax hu jemmen fiha, imma jrid jara the bigger picture. Illi hemm nies illi inti li twemmin tiegħek huma ma jixxerjawx. Huma ċittadini bħali u bħalek. Allura inti, ir-responsabilità tiegħek x'inhi? Illi b'deċiżjoni għax inti għalik jekk tivvota le mhux se taffettwalek ħajtek. Ħatoqgħod sempliċement tivvota le mhux se taffettwalek ħajtek imma taffettwa ħajta ħadd ieħor. Jekk inta tivvota iva mhux se taffettwalek ħajtek ħadd tivvota iva għax sempliċement inti mhux għalik 6 u 16 imma ħadd ieħor jista' jbati.
Naħseb dik hija responsabilità li l-kol kemm aħna ċerta 100% li fil-Parlament fil-politika u għaxi darba kienu fil-Parlament refaw u anke tal-ġejjin ħajerġaw jerfaw meta jkunu faċċati b'deċiżjonijiet. Let's face it, rari tara daw deċiżjoni ta' ċerta toqol daqshekk wara xulxin u bħala membri parlamentari erfajnhom isna f'daqqa. Imma u ma kienx faċli, kien hemm ċirkostanzi fejn ċertu voti partikolari illi ħadtu kol gwida personali bħala bniet għax kienet deċiżjoni li konfliġġenti ma' dak li nħossien, imma naf li kelli obbligu bħala rappreżentant tal-poplu li nieħu dik it-tip ta' deċiżjoni, dik it-tip ta' vot. U personalment mort ħadd gwida anke spiritwali. Hija xi ħaġa li lilek tiklok minn ġewwa kien hemm żmien fejn qas torqod bil-lejl, taħseb f'dik id-deċiżjoni li ħadd jieħu jekk hix ġusta, jekk hix tajba jew le, mhux xi ħaġa li inti tkun fil-Parlament u tgħid għax kulħadd qam bil-wifqa magħhom għax hekk irid il-partit tiegħek, le, altru minn hekk. U jkun hemm issues, u kien hemm issues illi semma li ħtajt li ma naqbilx ma daw l-affarijiet kif għandhom isiru, meta taf illi huma fil-kuxjenza tiegħek ħażina li ħajfetgħu ħażin lil xi ħadd. U nemmen illi dak huwa obbligu ta' kull politiku, stek dawk insejħolhom valuri insara, jew sempliċement valuri illi qegħdin ġofina, illi trawemna fihom aħna, illi għax inħossu dik il-vuċi li tħajdilna x'inhu ġust, x'inhu tajjeb, x'inhu l-ħażin, ma naħseb illi gwidati minna dik bħala politiċi ma rridux ninsew din ir-responsabilità, dan il-pis li qegħdin nerfgħu illi nieħdu deċiżjonijiet li ħafna drabi jmorru anki kontra dak li nħossu aħna, imma għaliex hekk għandu jkun. Grazzi ħafna, Dottor Busuttil. Nipprova m'għandhomx. Hawnhekk qed nitkellmu dwar l-insara fil-politika. Qabel xejn nibda biex nistaqsi kemm huwa faċli li llum tkun nisrani fid-dinja insa l-politika għal mument. Kemm hu faċli tkun nisrani fid-dinja. Fuq il-post tax-xogħol mal-ħbieb waqt li qed tikkomunika bil-midja soċjali, f'ċriki soċjali, kemm huwa faċli li titkellem fuq ċerti valuri mingħajr ma tiġi timbrat. Konservattiv, ta' wara l-muntanja, antikwat. Kemm huwa faċli li timxi b'onestà. Semmejna pereżempju l-kwistjoni tal-korruzzjoni, naf il-ħlas tat-taxxa u li ma tevadix it-taxxa. Kemm hawn min tkun qed titkellem forsi ma' xi ħadd u tgħidu jiena nipprova jien noħroġ dejjem l-irċevuta, dejjem nipprova nagħti lil-Ċesri dak li huwa ta' Ċesri, lil Alla dak li ta' Alla, mingħajr ma jgħidulek jew tirriskja li jgħidulek kemm inti baħnan. Ġifieri qegħdin ngħixu f'din is-soċjetà, qegħdin ngħixu f'soċjetà mingħajr ma rridx ngħaddi ġudizzju ma f'soċjetà li kważi kważi temarġinak pulit. Temarġinak u anka qed tieħu ċertu qed ikun hemm ċerti trends li pereżempju kważi ġelek tissi li tajt li inti miżżewweġ. Tirreferi għal miżżewġin bħala l-raġel u l-partner. Tirreferi għal ġenituri bħala guardians. Ġifieri anke l-lingwaġġ inbidel, ġifieri allura din hija soċjetà u rridu npoġġu din fil-background meta anke qed nitkellmu fuq il-politiċi, għaliex maħniex politiċi barra mid-dinja, qed ngħixu f'dinja f'dawn iċ-ċirkustanzi li qed jinbidlu. U jien ma niskantax li hawn da diffikultajiet. Fil-ġimgħa l-kbira kont qed insegwi episodju fuq il-ħajja ta' Kristu bħalma ġurnata tipika li u kien laqtitni konverzazzjoni li kellu Ġesu u qegħdin nitkellmu fuq ir-Rumani kif iħares rejhom u qal irridu naħfrulhom. U da xokja ruħi ma' min kien qed jitkellem, naħfrulhom dawk l-edewwa tagħna. Jiġifieri qed jitkellem fuq valur importanti ħafna tal-maħfra. Ġifieri jekk iltaqa' magħhom Kristu dawn id-diffikultajiet kemm aktar niltaqgħu magħhom aħna. Issa fil-politika dawn il-pressjonijiet huma kbar. Jiena nitkellem fuq punt wieħed biss li nħossu inġust ħafna. Il-pressjoni li tagħmlilna anke l-medja aħna meta niġu biex nieħdu pożizzjoni dwar issues diversi issues ta' semmejna d-divorzju u l-koabitazzjoni, però ħafna issues oħrajn. L-issue jiena nixxedew l-ambjent anke l-issues ambjentali. Kemm isiru pressjonijiet anke mill-medja u jisempluna jistaqsuna jisna jpoġġulna l-kliem f'ħalqna u jiddettawna kif għandna nitkellmu. Tajjeb, dawn huma kollha diffikultajiet li aħna niltaqgħu magħhom, ġifieri meta wieħed jiġi biex jassessja politiku, tajjeb li wieħed jieħu ftit daċ-ċirkustanzi u daw diffikultajiet li niltaqgħu magħhom. Issa,
ħajkonna nkunu iktar stretti mal-ħin biex anka forsi jibda l-ħin għall-udjenza. Le. Nistgħu nlaħħu l-aħħar ftit. Eżatt. Lill-Onorevoli Charlo Bonnici. Bħala membri parlamentari, intom ħielsa tagħmlu l-għażliet fundamentali tagħkom b'mod liberu? Fil-qosor ħafna. Tiġet naħseb missejn ħafna mid-dal-punti u allura ngħidlek le, mhux dejjem inkunu ħilsa. Tajjeb, dment li ma ninatawx anka free vote. Għal-inqas bħala bniedem nitkellem politiku leali anka lejn il-partit tiegħi, il-grupp parlamentari tiegħi, jiena nħoss li meta jkollna vot jiena rrid niġbed il-linja tal-partit tiegħi. Ġifieri, allura naturalment ma nistax ngħid li dik hija libertà, ġifieri jista' jkun hemm forsi issues li mhux dejjem taqbel, però jiena fl-opinjoni tiegħi l-organi interni tal-partit li nkunu qegħdin niddiskutuhom l-affarijiet għandna l-libertà sħiħa li niddiskutu dawk l-affarijiet, però once li tittieħed deċiżjoni irridu niġbdu dik il-linja. Issa jekk il-partit tiegħi jimponi xi ħaġa li tmur kontra l-kuxjenza tiegħi ma jifdalli l-ebda triq oħra ħlief li nitlaq. Jew inkella jekk din tkun imwiegħda f'programm elettorali ma nitkontestax l-elezzjoni. Grazzi ħafna tal-ħsibijiet tagħkom. Issa ħanalqu ftit din is-session mistoqsija waħda finali għal Father u mbagħad inkunu nistgħu niftħu ftit il-floor. Father Joe, x'inhi l-ikbar sfida wara dan kollu li għedna? Anka bbażat fuq l-istess ittra li qed niddiskutu għan-nisrani u għall-politiċi illum. Kulħadd semma spunti differenti, imma forsi kieku inti tista' tagħti ħsibijiet tal-eluq. Għansemmi fil-qosor 3 punti. L-ewwel l-awtentiċità. Illi wieħed verament ikun dak li jemmen fih jgħixu u dak li jemmen fih jispiraħ. Aħna dak li nemmnu fih aħna jgħinna fir-relazzjonijiet, jgħinna pereżempju biex nistmaw lil dawk li m'għandhomx l-istess valuri. Mhux impoġġu fil-ġemp il-valuri tagħna, dan stess jgħinna kif għandna nagħmlu fir-relazzjoni ma' dawk li għandhom valuri differenti. L-ewwel l-awtentiċità, it-tieni il-konsistenza u hemm bżonn din nafsu fuqha. Jiġifieri, li illum jiena ħadd pożizzjoni ma jeddux ftit snin u din tiġi rasa l-isfel ngħid eżatt il-kontra mingħajr ma nagħti spjega ġustifikazzjoni għaliex, jista' jkun hemm għaliex, imma trid tispjega għaliex u ħadd gost jiena li kien hemm anki f'din laqgħa u riċentement jum ilu dikjarazzjoni kategorika fuq l-abort. L-ewwel kienet at this point in time imbagħad ġiet ċarata ħadd gost jiena niżilta dik id-data 22 ta' April nispera illi qatt ma jkun hemm update tagħha. Fis-sens mhux qed ngħidha minn esprima ruħu il quddiem. Jiġifieri għax hemm bżonn aħna nkunu konsistenti jekk aħna nemmnu f'valur daqshekk kbir, it-tielet mela l-awtentiċità, l-konsistenza t-tielet il-formazzjoni. U li aħna illum hemm fejn infittxu formazzjoni tas-sew nisranija, speċjalment fit-tagħlim soċjali tal-Knisja. Li jgħinna anki f'dawn l-issues u f'issues oħrajn tajjeb li hawnhekk ma kenniex ċans insemmu kif ngħixu l-fidi tagħna b'mod inkarnat fir-realtà soċjali tal-lum. U l-formazzjoni ma nistawx inġibuha sempliċement issemma ħafna hawnhekk mill-medja. Anki fl-affarijiet li jgħid il-Papa li jgħid l-Isqof, jiena qatt meta naqra xi ħaġa ma nserraħ moħħi fuq dak li qrajt imma mmur fl-oriġinal illum hu available. Il għaliex kultant jinbidel hekk. Case in point se nġibu bħal eżempju Gazzetta Maltija meta l-Papa kien għamel dik l-intervista kienu ġabu għal 4 darbiet. Il-Papa qed jgħid Church should shake up its obsessions with contraception, etc. Church should not be obsessed. Il-Papa qatt ma qal hekk. Il-Papa qal Church should not only insist on. Jiġifieri should insist, but not only on this. Dik ġabu għajek, irrepetew 4 darbiet, intervistaw in-nies taħsbu fuqha, min
min hemm jieħu l-informazzjoni tiegħu, l-informazzjoni imur dejjem żbaljat. Illum għandna l-okkażjoni li mmorru għall-oriġinal tal-affarijiet u hemm bżonn li aħna nieħdu bis-serjetà il-formazzjoni tagħna fit-tagħlim soċjali ta' Knisja. Grazzi ħafna Fader. Issa ħaniftħu il-flor għal ftit kummenti jew domandi mill-pubbliku. Jekk joġobkom għax qegħdin mafusin bil-ħin, 10 minutes fadal, massimo kwarta, kunu verament short fid-domandi tagħkom, ftit kelmiet, u mbagħad nieħdu risposti. Jiġifieri għamlu serje tagħkom, u mbagħad jirrispondu il-politiċi jew il-Fader. Grazzi. Hemm domandem? Fuq dak li ntqal, l-enfasi kien fuq l-autentiċità u smajt affarijiet li sinċerament inkwetawni, semmit l-ixju ta' divorzju. Illum jiena ninkwita meta nara ħafna politiċi, jiena kattoliku pratikanti, però mbagħad bl-aġir tagħhom, bl-istant li jieħu huwa proprju kontra l-fidi tagħhom. U jippretendu li dawn jibqgħu jissejħu kattoliċi pratikanti. Jien nixtieq nġib qudiem għajnej politiċi, l-eżempju ta' San Thomas More, u ħan niġbed fuq dak li għal Charlot. Jiena inkwetajt meta dawk il-politiċi li kienu kontra id-divorzju meta ġiet il-vot fil-Parlament biex jirrispettaw ir-rieda tal-poplu ivvotaw favur id-divorzju. Jekk naraw l-eżempju ta' San Thomas More, l-aħħar klim tiegħu kienu I die the king's good and loyal servant, but God's first. Ġifieri, u hawnhekk ifakkarna anke l-Papa Piju 11 fil-kanonizzazzjoni, anke Papa Ġwanni Pawlu II meta ipproklama San Thomas More bħala patrun tal-politiċi, il-klim tal-apostli. Aħna jeħtieġina noġbu u nobdu lill-Alla l-ewwel u qabel kollox anke qabel il-bnedmin. Anke jekk dan jista' jfisser telf ta' popolarità. Ġifieri li semma l-Fader huwa il-konsistenza u forsi b'intenzjoni tajba Charlo. Imma jiena stennejt illi dawk li kienu kontra id-divorzju jibqgħu dik il-pożizzjoni konsistenti. Dr. Busuttil semma għatu lill-Alla dak li huwa tal-Alla u l-ċessi dak li huwa ta' Ċesari. Nixtieq nfakru wkoll il-klim ta' Sant'Ambrogio li qal Alla huwa l fuq minn Ċesari mhux taħtu, u Ċesri jrid ikun sottomessa rieda tal-Alla mhux il-kontra, u Ċesri li xi darba ħajjidher quddiem Alla u jagħti emilu quddiemu. Dak l-istess Alla li qal dawk li xduni qudiem bnedmin jien ħanixtu qudiem missieri. U San Jose Maria Escrivá f'waħda mill-punti tiegħu dan huwa għadis li nħobb nikkwotah, David semma l-kwotazzjonijiet. Jagħmilha nixtieq nagħlaq dil-quote. If God greatly respects our personal freedom, how should we fail to respect the freedom of others, particularly in those wide areas which admit a pluralism of opinion and action? There are no dogmas in temporal affairs. Mbagħad ikompli però in matters of faith and morals, there's only one undisputable truth, that of Christ and of His Church. U jagħmel enfasi hawnhekk li ma nistgħux nagħmlu kompromess. Eżatt. Naħseb is-sens tiegħek imma huwa ċar x'qed tistaqsi. Yes. Eżatt. Hemm xi domanda hemmhekk? Sħabiet. Kemm jiena preġudikat. Grazzi. Ma il-Dr. Busuttil, Onorevoli Dr. Busuttil, intendi ma nistax naqbel miegħek u ħfilli ma jkolli ngħidha. Għax inkella naħseb li nkun qed nisbalja li noħroġ minn hawn ngħid ma tielekx. Imma jiena nemmen li għandu jkun hemm separazzjoni bejn il-Knisja u l-Istat, kemm trid f'dik li amministrazzjoni tal-pajjiż. Però naħseb li nkunu qegħdin nisbaljaw issa għandek id-dritt li tikkummenta u tikkoreġi skont il-femma tiegħek. Nkunu qegħdin nużaw ħażin din il-frażi ta' separazzjoni bejn Knisja u Stat meta apposta nużaw dan il-kliem biex nifhmu separazzjoni bejn il-fidi tal-politiku u dak li jemmen fih. Jiena ma nistenniex u ma ninterpretax li fidi bejn Knisja u Stat tfisser separazzjoni tal-fidi tiegħi jekk jiena l-politiku u dak li nemmen fih jien. U għaldaqstant la huwa dritt fundamentali ta' kull bniedem, dritt fundamentali, sa mhux dritt ċivili, dritt fundamentali ta' kull bniedem li jistqar dak li jemmen fih u x'inhu dak li jemmen fih, allura naħseb li meta jasal il-ħin tad-deċiżjoni għandu dritt ukoll anke jekk se jħodha kontra l-maġġoranza bħalma kien hemm vot fir-referendum,
għandu dritt li jibqa' isostni wkoll dak li jemmen fih. Speċjalment li f'din l-ittra pastorali qed jgħid semna f'bini ta' soċjetà ġdida jekk aħna l-isqfiet qegħdin jgħidulna inħarsu b'awtentiċità dak li nemmnu fih. U rridu naslu mill-verità għal dak li huwa fals. Grazzi tal-kummenti tiegħek. Tweġiba tiegħek? Hemm domanda hemmhekk jew kumment malaj lis-Sinjura, please. Jiena ġast xaqt ninsaqsikom ħaġa, jiena nifhem il-politika u kultant tkun tmur lil minn dak li temmen għax taf li inti mhux qed tirrepreżenta biss min hu Kristjan. Però jiena ma nistax nifhem kif fuq pereżempju issue li għadha tal-ġimgħa li għaddiet li letteralment ma kienx fil-mandat elettorali u kellek 80% minn nies xettiċi fuq u li inti issa bħalissa ġod il-Kamra qed ngħidu x'valurità tal-Kristjaneżmu hekk. Letteralment qisna dejna fuq romblu fuq l-iktar ħaġa fundamentali li familja hija raġel u mara u li Alla ħalaq familja raġel u mara. Jien dik ma nistax nifhem, jiena nifhem dak li qal li l-Knisja dejjem aċċettat il-gejs u Alla ħares le, però id-dritt ta' żwieġ tagħhom Ġesu qatt ma semmija. Allura jiena Grazzi ħafna tal-kumment. Skużawna jekk hemm min jixtieq jgħaddi xi domandi tiegħu oħra, però hemm bżonn li nirċievu risposti wkoll. Jekk jogħġobkom naħseb ħafna domandi. Ekku. Fil-qosor ħafna. Yes. Fil-qosor ħafna l-ħabib tiegħi hawnhekk semmi li Sant'Ambrogio. Jien ikwetajt il-Kristu, kemm xi qaddis awla minn Kristu ma nafx. Isieħbi Edwin, hija distinzjoni mhux bej il-fidi u dak li nemmen fih. Hija obbligu dik fil-Parlament bħal Edwin. Dak obbligu li inti tirrappreżenta, tieħu deċiżjonijiet li morru lil min dak li taħseb int u temmen fih int. Għaliex għandek ir-responsabilità li inti trid tagħti id-dritt lil persuni li fost ma jemnux bħalek dak li huma jridu. Issa jekk inti tajli le għaliex ħanqabdu l-issues tal-Unjoni Ċivili u tal-adozzjoni, le għaliex m'għandhomx ikollhom dan id-dritt. Jekk il-sfiet stess jgħidu li ma rridux naraw ħarsu lej persuni u jgħidu għaliex ma rridux naraw bħala persuna x'għandu orientazzjoni sessuali differenti. Jekk jien ma nagħtix dak id-dritt, mhux li tadotta, imma sempliċement illi qed tapplika meta llum il-ġurnata diġà qed isir, qiegħed indiskrimina. Qiegħed ngħid illi mela inti għandek orientazzjoni sessuali differenti minni u minn dak li huwa komunament magħruf bħala normali, jekk hemm dik il-kelma perikoluża ħafna, dwar inti differenti inqas. M'għandekx ikollok dak id-dritt minkejja li int għall-istat, int ċittadin, int persuna, int bniedem bid-drittijiet fundamentali tiegħek. U hemmhekk hemm id-distinzjoni. Aħna mhux qegħdin hemmhekk biex nirreġisla fuq id-dritt kanoniku, ma fuq il-liġi ċivili tagħna ta' pajjiżna li hemm li toħroġ anke mill-Kostituzzjoni. Grazzi ħafna, Dottor Busuttin. Peress li hemm referenza għal dak li għamiltien, ġas biex ngħid li jiena dak tajtu bħala eżempju ta' diffikultajiet reali li niffaċċjajna u għadna niffaċċjaw nistgħu nerġgħu niffaċċjaw biex nipreċiża jiena lek meta ġejna biex nivvotaw fuq prinċipju jiena astjenejt għax ma stajtx immur kontra l-kuxjenza tiegħi, però laqqas xtaqt li mmur kontra r-rieda tal-poplu. Ġifieri imma titapprezza nħalli l-ġudizzju fidejn Alla ta' kif imxejt mal-kuxjenza tiegħi, jiġifieri naturalment għandek dritt tal-opinjoni u nirrispetta l-opinjoni tiegħek. Ġew Farrugia, jew l-aħħar kumment tiegħek. Ħansemmu l-ixu tad-divorzju. Sar referendum. Għax hawnhekk faċli nitkellmu fuq 69 persuna li jridu jiddeċidu, però referendum ma votawx biss 69 persuna. Ivvotaw il-Maltin li ħassew li mor jivvotaw. U aħna jekk aħna ngħidu li bħala pajjiż ngħidu li għandna ma nafx kemm il-persentaġġ ta' Kattoliċi, però dal-persentaġġ ta' Kattoliċi ma tantx der fil-ixu tad-divorzju. Jiġifieri jiena l-ewwel kumment tiegħi kien li l-Papa u l-isfijiet qed jagħmluna stedina biex immorru għall-eruq tal-ewwel insara. Jiġi fisser li għandna problema mhux fil-Parlament, għandna problema fil-pajjiż.
fejn huma l-insara. Għax faċ li tħalli il-responsabilta tal-vot fidejn ħaddieħor meta mbagħad ġi responsabilta tal-vot fidejk, mhux fidejk, fidejn kull wieħed minna, ġifieri, kull wieħed waħda minna. Il-maġġoranza, issa aħna nafu li l-maġġoranza stragrandi tal-poplu jgħidu li huma nsara, ngħidu li aħna nsara, sewwa ġifieri nistgħu nibqgħu nargumentaw kemm tridu n-nisrani fil-Parlament meta jiġi għal-vot, irid jimxi fil-kuxjenza tiegħu ta' xjajt li jemmen jew le. Jiena tkellimt fit-tul, jiena ħaġa waħda ngħid, jiena mhux in-nisrani politiku għandu ma jiddejaqx jistqar dak li jaħseb u suppost jemmen fih, imma kull nisrani tkun fejn tkun. Jiġifieri naħseb ma nistgħux ngħidu isma' għax inti vvutajt favur id-divorzju, jien vvutajt favur id-divorzju fil-Parlament u spjegajt għalfejn. Issa jekk jiena impoġġi il-ġudizzju ta' dak l-għamilt, fidejn Alla dejjem, imma fidejn il-poplu wkoll. Jiġifieri jiena tiġi elezzjoni oħra setgħu għamluha fl-aħħar waħda, m'għamluhiex. Imma tiġi oħra u jgħidu jħelsu midni, fri li għamluha. Imma naturalment jiena issa jekk kontestajt l-aħħar elezzjoni u kien hemm il-proposta tal-Unjoni Ċivili biex iweġeb is-Sinjura, il-proposta tal-Unjoni Ċivili kienet hemm, ma kien hemm l-ebda. L-adozzjoni ma daħlitx, mhux parti mill-liġi, dispjaċini. L-adozzjoni, l-ewwel nett illum il-liġi qabel l-Unjoni Ċivili tagħti dritt lil kull persuna individwali li tapplika. Fit-3 snin kien hemm 30 persuna individwali li jingħataw fit-3 snin bejn l-2010 u l-2013. Kien hemm aktar l-applikaw, però kienu l-esperti li ddeċidew li persuna individwali applikat u raw li kienet tajba biex tadotta. Mhux se ngħid dak kienu ta' orjentazzjoni sesswali jekk jew ħaġa oħra, nafu r-realtà x'inhi, nafu li kellek koppji eterosessuali miż-żewġin, isseparaw, ir-raġel jew il-mara marru jgħixu ma' raġel jew mara oħra bit-tfal tagħhom. Dawn ma' realtajiet. Issa il-liġi tal-Unjoni Ċivili kull ma għamlet kien li jekk inti tħall tal-Unjoni Ċivili, issa tista' għandek kull dritt ma taqbilx mal-Unjoni Ċivili, għandek kull dritt. Imma jekk żewġ persuni tal-istess sess daħlu fl-Unjoni Ċivili, dawn jistgħu jgħidu jieħan applika jew waħdi, jekk kien qiegħed ma' partner ieħor, it-tnejn irdu ngħaddu mit-test bħalma jgħaddu koppja eterosessuali. Dak li hemm ma daħal l-ebda dritt ta' adozzjoni, id-dritt li tapplika kien diġà hemmhekk għal persuna individwali, jekk jiena żirt li nidħol f'Unjoni Ċivili u jiena bħal koppja oħrajn inħoss li għandi napplika, ma nistax napplika jew waħdi, rid napplika jien u l-partner tiegħi. Issa tista' ma taqbilx mal-Unjoni Ċivili, għandek kull dritt, jista' jkollok 1000 riserva, għandek kull dritt, jien ukoll jista' jkolli riservi għax jiena qed tifhem. Imma ma nistgħux ngħidu li daħal xi dritt ġdid. Sempliċiment daw it-tnejn jekk daħlu fl-Unjoni Ċivili li japplikaw it-tnejn, mhux persuna individwali. Grazzi ħafna, Onorevole Abbela. Jiena nixtieq nirringrazzjakom u grazzi ta' din l-istadina, tifhmu kemm hemm bżonn ta' daw it-tip ta' affarijiet. Ma tajnikomx ċans titkellmu intom u forsi għal darba oħra ikonna sistema għax aħna nitkellmu naqra iżej, però naħseb li dawn huwa sessions importanti ħafna li jalla nkompluhom, ġifieri, u stedinit bħal dawn nagħmluhom. Però il-kumment finali huwa da. Aħna qegħdin fil-Parlament għax ivvutawna n-nies. U n-nies tisma' u għalhekk tinfluwenza n-nies min għandu l-flus jixxi gazzetta. U fija jikteb li jrid. Min għandu s-saħħa tal-bajro, tal-pinna, jmur fuq Facebook, websites u jikteb. Min għandu s-saħħa tal-fidi, x'qed jagħmel biha? Grazzi l-kulħadd. Grazzi lilek. Thank you very much. Fisem is-segretarjat tal-lajċi nixtieq nirringrazzja l-ewwel nett il-Father Joe u l-onorevoli membri, grazzi wkoll il-Matteos u l-Benji, grazzi b'mod speċjali lilkom li qegħdin hawnhekk. Jiena xtaqt nħallikom b'domanda mhux biex iweġbu issa, imma jiena d-dubji tiegħi ħafna drabi huma meta aħna ċerti valuri umani kif inhu l-familja, kif in il-ħajja, il-lejbil li għajnihom bħala valuri nsara konna qegħdin nagħmlu ġid għax jekk il-familja sejjaħ lina valur uman. Once li jiena minix nisrani, allura l-valur tal-familja waqa'. Jiena naħseb għandna nagħmlu distinzjoni ċara bejn valuri umani li huma għal bnedmin u valuri insara li jinkludu sintendi l-valuri umani, jien naħseb għandna nafsu ħafna fuqha.
Ħuduha magħkom tirriflettu fuqha. Thank you Grazzi very ħafna. much. Thank you.